Botta u risposta se jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u The Barber Room. Antonella bella jisemmilkom u jatikom merħba l-ewwel programm mis-sensiela l-ġdida Botta u Risposta. Il-programm ta' diskussjoni u analiżi sportiva li mill-lum sa tista' tgħid Ġunju li ġej, in-netwerk tal-Kamra Sportiva se jkun qed jippreżenta kull nhar ta' ħamis bħal delħin fejn matulu se nkunu din niddiskutu temi kurrenti relatati mal-futbol lokali, futbol internazzjonali kif ukoll okkażjonalment niftħu tieqa bħalma nagħmlu s-soltu fuq dak kollu li qed jiġri fil-kamp tal-Formula 1 u wkoll il-Formula 1 virtwali. Wasalna għal daqstant biex nibdew staġuni ieħor ta' ħidma anke bħala netwerk tal-Kamra Sportiva daqstant nistedinkom biex sa mill-lejla tibqgħu magħna u issegwu wkoll il-kontenut kollu speċjalment dawn il-programmi illi għalkemm għandna isem differenti mill-intervista għal botta u risposta, il-kontenut u l-kwalità se nippruvaw nagħmlu li nistgħu biex inżommu ta' livell għoli bħalma kien fl-aħħar żewġ staġuni li għamilna f'dawn il-programmi. Din is-sena wkoll jekk ma jinqala xejn nkunu qegħdin nmissu il-100 programm. Biss biex ukoll niġu għall affarijiet kurrenti, illejla f'dan l-ewwel programm se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-Premier League Ingliż li se jiftaħ għada fil-għaxija bil-konfront bejn Crystal Palace u Arsenal. U biex niddiskutu wkoll it-temi prinċipali tal-Premier League 2022-23, illejla se jkollna kif ġa qegħdin taraw panel ġejja minn 3 klabs ta' partitari lokali minn 3 timijiet tal-Premier League li nistgħu ngħidu hekk qed jirrappreżentaw il-diversi bnadi tal-klassifika. Żewġ klabs minnhom huma klabs li ġew kemm il-darba f'dan il-programm li huma l-Manchester United Supporters Club Malta rappreżentati mit-teżorier Kevin Tabone u il-klab tat-tim champion tal-Ingilterra Manchester City illi lejla se jkunu rappreżentati minn Kenneth Caruana. Barra minn hekk ukoll illejla nagħtu merħba lill-Everton Supporters Club Malta li se jkunu wkoll irrappreżentati minn Wayne Hewitt fil-appuntu il-programm tal-lejla. Infakrukom ukoll illi jekk tixtiequ saqsu xi domanda lill membri tal-panel tagħna jew ukoll tgħidu tagħkom fuq dak kollu qed niddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Qabel ma nibdew ukoll niftħu ftit tieqa fuq dak kollu li qed jiġri llum relatat maż-żewġ timijiet Maltin li qed jilagħbu jew labu fil-UEFA Europa Conference League. Kif qed tintaraw ukoll fil-grafika r-riżultat finali Hibernians ġibu drota 1-1 fil-Latvja kontra l-RFS. B'Dunstan Vella jiftaħ l-iskor għal Hibernians fid-39 minuta u Andrej Ilic ġib id-draw għaċ-Champions tal-Latvja fil-85 minuta. Ta' min jgħidu wkoll illi Ibrahima Kone laqa penalty għat-tim ta' Hibernians fit-tieni taqsima. Riżultat parzjali mill-Istedju Nazzjonali f'Taqali ħamru Spartans xejn, Levski Sofia xejn u hawnhekk ukoll Levski Sofia jitilfu penalty hekk kif Kratstef jolqot il-lasta fil-11 minuta logħob. Naturalment, aġġornamenti relatati ma' din il-logħba se ntuhomkom fil-matul l-andament tal-programm. Wara din l-introduzzjoni illi għamilna għal sensiela tista' tgħid botta u risposta, nibdew issa nintroduċu it-tema li se nitkellmu fuq għal-lejla. Għaldaqstant issa nixtieq illi inħalli il-mikrofonu f'idejn il-korrespondent tagħna tal-futbol Ingliż, James Side,
fej ħanaraw naqra x'għandu x'jgħidilna fir-rigward ta' dan l-istaġun u mbagħad niftħu diskussjoni mal-membri tagħna tal-panel. Illum kien kun qed nagħti l-opinjoni tiegħi dwar dan l-istaġun, s'issa kien ta' trasferiment mill-aqwa kellna Manchester City fejn xtwew li Calvin Phillips u Erling Haaland, kellna Liverpool fejn ħadu il-Darwin Núñez, it-tim ta' Tottenham Hotspur li naħseb li kien l-aktar tim li xtara players fejn fosthom ħadu il-Perisic tal-Inter, Bissouma li kien mal-Brighton, l-Ingliż tal-Barcellona u Richarlison tal-Everton. Il-Manchester United fejn ħadu players bħal Tajbi l-Malasia, Mant il-Feyenoord, Lisandro Martinez, Mant l-Ajax u Christian Eriksen li kien mal-Brentford, nemmen għandu players fil-Premier League, fosthom mal-Brentford u anke mat-Tottenham Hotspur, il-Chelsea ħadu il-Koulibaly u kellna l-Arsenal fejn ħadu il-plejers ta' Manchester City Gabriel Jesus. Nemmen li dis-sena it-tim l-ħajt ġew il-kampjonat huma il-Manchester City, hemm ukoll il-Liverpool u dis-sena nemmen li anke Tottenham Hotspur ġew il-League speċjalment minħabba l-akkwisti li jagħmlu nemmen li għandhom coach kbir. Nemmen li Chelsea, Arsenal u Manchester United se jkunu iklet timijiet fejn se jiġġieldu għal post fil-UEFA Champions League ħadd kemm naqfu t-tim tiegħi il-Manchester United nemmen l-istaġun li għaddi kienu staġun disappuntanti immens fejn dis-sena nemmen wieħed mill-aspettattivi għandu jkun dak li jidħol fiċ-Champions League, nemmen li dak għandu jkun bil-fors li Red Devils għandha tidħol dik il-kompetizzjoni u forsi anke li tieħu tatla li United ilhom ma jieħdu tatla żmien u nemmen li dis-sena nixtieqhom jieħdu tatla. Timijiet bħal West Ham, Leicester City, Newcastle United u Aston Villa se jkunu dak it-timijiet se jiġġieldu forsi anke Wolves post fil-UEFA Europa League u fil-UEFA Europa Conference League. Is-sena kienna il-Bournemouth, il-Nottingham Forest u l-Fulham li telhom l-aspettattiv tagħhom nemmen ħajkun li jżommhom postu fil-Premier League. Nemmen ukoll li Leeds United jista' jkun wieħed minn dak it-timijiet li għax nemmen tilfu żewġ pettini kbar qed ngħidu Alba Finja li mar mal-Barcellona u Calvin Phillips li mar mal-Manchester City. L-Everton l-istaġun li għadda kienhom staġun daslu sieħu immens kienu wkoll bad waqgħu u dis-sena jista' jkun minn dak it-timijiet li ġiet qabel relegazzjoni bravolu jien nemmen l-Everton mhux dak il-livell nemmen suppost għandhom ħafna aħjar. Issa se nipprevedi minn naħseb kif taħseb ħadd tispiċċa l-klassifika dal-istaġun, nemmen il-kampjonat ħajjuħduh il-Manchester City, nemmen it-timi tal-ħajmlu għal-Champions League ħajkunu l-Liverpool, il-Tottenham Hotspur u naħseb it-tim ieħor ħajkun il-Manchester United, nemmen it-tim li ħajqgħu huma il-Fulham, Bournemouth, naħseb li t-tim li ħajqgħu huwa it-tim tal-Leeds United. Mela, nirringrazzjaw hemmhekk lil James Said ta' din l-iskeda wkoll nawgurawlu l-ħidma tajba matul dan l-istaġun fejn jidħlu wkoll il-kummenti u l-posts li se ntella rigward il-futbol Ingliż. Kienet, nibdew bik bħala wkoll il-holders tal-Premier League l-ewwel grazzi tal-lejla aċċettajt li tingħaqad magħna. Grazzi lilkom. Id-difiża tat-titlu ta' Manchester City dis-sena ser tara tluq ta' Gabriel Jesus u Raheem Sterling direzzjoni Arsenal u Chelsea rispettivament. Biss fl-Etihad Stadium wasal Calvin Phillips ma' Leeds United u fuq kollox Erling Haaland l-attakkant Norveġiż li ġie ffirmat mingħand Borussia Dortmund. Kemm taħseb li dawn l-akkwisti ser ikomplu jsaħħu skwadra li diġà hija tajba ħafna anke meta tqis li f'dawn l-aħħar 4 snin City rebħu l-kampjonat tal-3 darbiet. Fl-aħħar 5 snin irbaħna il-lig 4 darbiet. Jiġifieri it-tim jagħti hemmhekk, players hemm, Sterling u Jesus nemmen li huma players validi ħafna u xi ftit ħajinħassu. Għalkemm mhux dejjem kienu jibdew, però xorta kienu jagħtu sehmhom biex ngħidu hekk. Rigward Phillips, suppost jaf il-lig Ingliż tajjeb u kellna bżonn holding midfielder ieħor biex għamilna żmien Rodri kien qed jispiċċa waħdu. Kien hemm naqxej Fernandinho ma beda jidher li qed jikber sew. Rigward Haaland, ifhimni huwa magna ta' goals,
nemmen li sakemm jaqbad jieħu żmien imma il-mod kif jilagħbu Manchester City m'għandix tkun problema biex jiskurja. Magħhom inżid l-Alvarez huwa plejer Arġentin kapaċi jilgħab mal-linja kif kien Gabriel Jesus. Infatti Guardiola jemmen ħafna fih ġibnih magħna u mid-dera beħsibu anki jutilizzah mill-ewwel fejn is-soltu plejer sekk jisalfuhom mal-ġironi u kellha ma' klabs oħrajn. Dit darba beħsibu ġifieri jużah, jutilizzah anki ġieli fl-ewwel tim. Sterling ovvjament jinħass għaliex huwa bniedem il-work rate tiegħu hija għolja ħafna, tilgħu nieżel qatt ma jweġġa. Però huma wkoll bit part players, jiġifieri ma kinux dejjem jibdew jew inkella huma biex ngħidu hekk fundamentali. Ovvjament xi ftit jew isħa jinħassu. Però ġibna wkoll plejers oħrajn validi dawn li semmejna jiena xorta nemmen li għandna bżonn xi ħaġa fuq wara, ġifieri issa qisu qudiemu n-nofs, all right. Però neħejna Zinchenko wkoll isu full-back naħseb illi hemm bżonn naqra xi ħadd ieħor illi jisma' jekk iweġġa' Cancelo. Se nagħmlu ħajlab ngħid hemmhekk, jiġifieri anke fuq ir-right back issa Walker jgħid jikber ukoll. Naħseb illi għandna bżonn xi ħaġa iktar għalkemm hemm iż-żgħar ukoll. Imma ħansa sa domandax, Manchester City ilkom tonfqu flus fuq flus, issa wkoll ġibtu dak li personalment inqis bħala l-aqwa attakkant żagħżugħ illi hemm fiċ-ċirkolazzjoni bħal Haaland. Biss realistikament x'għandu jkun il-vera objettiv ta' City f'dan l-istaġun li żommu l-quċċata tal-Premier League li tirbħu iżjed minn tazza waħda jew li sa fl-aħħar jirnexxielkom fl-attentat li tirbħu l-UEFA Champions League illi nafu kemm sew Guardiola u kif ukoll il-sit tal-klabb ix-Sheikh Mansour tant għandhom maċċalija. Ħa nibdew minn hemmhekk. Meta tajt nofqu ħafna flus, hawnhekk diġà wara infaqna l-flus, però Chelsea dis-sena pereżempju biex insemmi tim wieħed ma nafx kemm ilhom jixtru players. Għadhom kif xtraw daw 20 miljun plejer tal-Aston Villa. Kull ma lab erba' logħbiet jiġifieri il-daw ħadd ma jsemmihom, dejjem isemmu l-Manchester City u forsi l-PSG. Il-Barcellona li huma falluti u għandhom biljun u nofs dejn, Alla jbierek daw ġabu ma nafx kemm il-plejer ġifieri Richard għaw x'ismu naming rights il-Barcellona kemm anke fuq dejta klas ħafna. Forsi konna programmi u konna mistednin minn. Le, tajjeb illi nippruvaw nifhmu illi dawn minn fejn qegħdin iġibu l-flus. Illi ma nafx kemm il-plejer xtraw, ġifieri ħadu l-kundi wkoll tas-Sevil, ġifieri dejjem jixtru. Rigward l-objettivi, il-Manchester City qegħdin magħmulin biex nippruvaw nirbħu dak kollu possibbli. Issa nafu li mhux faċli maħniex nilagħbu waħedna. Jiġifieri l-objettiv għandu jkun tipprova tiċċellinġja għal-lig. Jiġifieri l-ewwel objettiv għandu jkun il-lig għaliex għax huwa staġun twil għandek kompetizzjoni li fuq bosta logħbiet mhux tiġik mument ħażin fim bħal mumattazz jew inkella Champions League bħal ma ġarna sena l-oħra kontra Real Madrid ġew 4 minuti anke forsi b'nuqqas ta' attenzjoni u ta' esperjenza. Lajna mis-semifinali. Jaqqas huwa disgrazzja laqqas tal-inti taqala fis-semifinal mhux xi ħaġa fimni ħażina. Però l-objettiv għandu jkun l-ewwel il-lig. U mbagħad li mmorru tajjeb kemm jista' jkun fit-tazzi l-oħrajn. Issa rridu nsemmu dis-sena mill-World Cup, jiġifieri għandna bosta players mhux is-City biss ta' dawn il-klabs il-kbar li għandhom players li fejn timiet oħrajn għandhom players imserħin. Għandhom xar breakdown. U Manchester City u Chelsea u Liverpool United u timiet l-oħrajn kollha li għandhom posta players illi qegħdin jilagħbu man-nazzjonali. Mela nemmen li timiet jusin iżgħar li mhumiex iżgħar ta' ħajkollhom vantaġġ. Ġifieri anke hemmhekk fuq tal-lig ma nistgħux ngħidu li favoriti bil-fors għax għandek timiet oħrajn li huma għandhom players validi ġifieri jistgħu jiċċallenġjaw ukoll.
Tajab, għanna u koll l-ewwel kumment minant Daniel Buħaġar li u koll nishtiq insellimlu fej qed jgħidilna illi għadu kmini wisq biex wieħed jgħid min se jirbaħ u min se jaqa' meta nafu ftit fuq kulħadd li probabbli hija risposta wkoll għall-iskeda ta' James Sajdu wkoll Daniel għalna proset tal-programm nsellimlek Daniel u nirringrazzjak tal-li l-lejla qed issegwina. Kevin, neġi għalik issa. L-ewwel nett merħba lura fil-Kamra Sportiva u grazzi tal-li l-lejla oġbok tingħaqad magħna. Manchester United min-naħa l-oħra dan ser ikun ħansejjaħlu hekk għandna 0 ieħor hekk kif Erik ten Hag issa jieħu tmum ġewwa Old Trafford. X'inhuma l-kwalitajiet f'Ten Hag illi inti taħseb li jistgħu jgħinuh jagħmel id-differenza u forsi irreġġa lura l-Red Devils fit-triq tar-rebħ. Grazzi tal-istedina, Antonello. Nsellem lil dawk kollha li jsegwu dan il-programm u għal darb'oħra nirringrazzjak tal-li tistieden lil supporters clubs li għandna lokalment li ovvjament din tista' tkun ta' vetrina għal dak kollu li jagħmlu lokalment fuq social media, fuq media channels oħrajn. Semmejt li huwa għandna 0. Kenna mhux ħażin dal-aħħar snin, kenna mhux ħażin minnhom daw. Forsi hemm affarijiet li kienu neqsin fis-snin ta' wara Sir Alex li forsi nibdew narawhom. Għadu kmieni wisq, ovvjament irid jgħaddi ċans. Però mill-ewwel sinjali tal-4 logħbiet, 5 logħbiet li rajna tal-pre-season hemm ċertu elementi li bdejna naraw li kienu daqsxejn nieqsin. L-element pereżempju ta' dixxilpina fost il-players. Int minn int qed jgħid il-punt u kif inhu, id-dixxilpina fid-dressing room li tkun maquda u fukata fuq dak l-objettiv li għandu jkun għal kull logħba. Ma narawx long term, nibdew logħba. Anka il-klabb tal-United miegħu għandu mdawwar pressjoni enormi li jkunu mdawrin biha klabbs oħrajn kbar, meqjusa kbar fid-dinja tal-futbol. Li l-players kollha jkollhom pressjoni, naqbel 100%, però hemm ċertu klabbs il-pressjoni hija daqsxejn iżjed, jekk mhux ħafna iżjed li tgħallem. Faċli titkellem minn fuq is-sufan li tkun qed tara l-logħba għal dak il-plejer li jkun qiegħed jiffaċċja dawn is-sitwazzjonijiet miljuni ta' nies li mhux biss waqt il-logħba imma anke wara l-logħba b'daw il-kummenti u b'daw il-channels kollha ta' social media li kollha jkollhom effett fuq il-ħajja fuq il-fiżika mentali tal-plejer. Ġifieri nemmen li Ten Hag waħda mill-affarijiet li bdejna naraw anka forsi nnotajtu mill-press conferences li kien hemm Ten Hag mhuwiex it-tip ta' persuna li l-medja saqsih mistoqsija u jagħmel sentenzi ma jispiċċaw qatt. To the point, jgħid il-punt u jaqaf hemm. Jekk jgħid li m'għandux jekk jirrispondi li m'għandux għalfejn għax hija ta' natura konfidenzjali jew forsi ma jridx jirrispondi, straight to the point, blunt u jaqbad u jgħidha. Jiġifieri nemmen li waħda mill-elementi li ħanaraw u bdejna naraw hija d-dixxilpina fost il-players biex ikollna din id-dressing room li f'dal-aħħar snin kien hemm daqsxejn ta' spekulazzjonijiet li kien hemm daqsxejn ta' leaks ukoll fuqha u kien hemm fazzjonijiet differenti. Xi ħaġa oħra li forsi konna neqsin ukoll minna dal-aħħar hija l-esperjenza tattika. Ten Hag kemm mhuwiex bniedem li għandu età kbira, però li nistenna u li rajna wkoll mill-ewwel ftit logħbiet li tattikament għandu know-how biex naraw id-differenza. Rajna elementi forsi fuq l-offensiva aktar milli fuq id-difensiva, rajna elementi li ma konniex rajnihom u nemmen li daw ħajkunu utli għal waqt l-istaġun, ġifieri meta jkun hemm logħba li l-andament tagħha
ma jkunx sejjer kif mixtieq, daw ikunu dawk il-dettalji żgħar li tattikament jagħmlu differenza, li jafu jew jibbilanċjaw il-logħba lura favur it-tim jew inkella jafu tibdel l-formazzjoni b'tali mod li l-oppożizzjoni ma tħallihomx b'saħħithom f'dak il-perjodu tal-partita. Semmejt ukoll li Ten Hag rebaħ il-kampjonat Olandiż ukoll b'mod ripetut f'dawn l-aħħar snin. Kemm il-kampjonat Olandiż mhuwiex ovvjament differenti mill-Premier League. Però rajni ukoll fl-Ewropa li bir-riżorsi limitati llum ovvjament l-Ajax ma nistgħux ngħidu jekk qabel fis-sebgħinijiet u tmenijiet kienu fuq l-istess livell ta' klabb oħra kbar, illum il-kampjonat Olandiż definitivament m'għandux l-istess saħħa li għandu klabbs ta' pajjiżi Ewropej oħrajn. Però fattur ieħor li rajt li diġà wkoll kien hemm effett fuq huwa l-attenzjoni tad-dettall li jagħti Ten Hag. Ħanati eżempju li mhux l-unika eżempju li rajna matul dan il-pre-season, però forsi hawn min jgħid mhux se tagħmel l-ebda effett, però biex nagħti nissustanzja dan il-fattur. Din is-sena l-United fuq il-bank ta' sostituti u l-bank fejn joqogħdu l-managers u l-coaches qabel konna noqogħdu fuq in-naħa l-oħra tal-Stretford End li hija l-kor fejn joqogħdu l-kor ta' supporters tal-United. Kienet dettall li intalab minn Erik Ten Hag fejn talab li dak il-bank li kien l-iktar part il-bot mill-Stretford End biex infehmu lil kull min qed jarana jinqaleb għan-naħa l-oħra. Li dan mhux dettall li forsi mhux se jagħmel ebda differenza. Mhux neċessarjament, ovvjament għalina forsi ma jagħmilx differenza ma hekk qed nilagħbu fleaks li daw id-dettalji żgħar jagħmlu differenza kbira. U danu li għandu bżonn il-tim tal-United, l-attenzjoni fid-dettall li jafu jagħmlu din id-differenza. L-aħħar fattur li ħansemmi huwa li l-futbol mexa l-qudiem. Fej qabel konna naraw klabs li jilagħbu b'żewġ attakkanti fuq, purament jibqgħu madwar il-kaxxa jew kellha wieħed jagħti support lill-striker, illum il-futbol inbidel. U forsi xi ħaġa li ħanaraw huwa stil ta' futbol differenti, mhux neċessarjament bħal ta' timijiet oħra, però hemm ċertu elementi li konna qed inħossuhom neqsin fit-tim tagħna. U nemmen li matul dan l-istaġun ħanaraw affarijiet ġodda mill-klabb tagħna li klabb oħra kemm fil-futbol ġenerali u anke fil-Premier League ma rajnihomx għadna. Qiegħed hawnhekk, diġà bdejnija d-diskussjoni qabel ma bdejna l-programm u ma nistaqsikx dwar il-futur ta' Cristiano Ronaldo. L-istella Portugiża jidher li trid tħalli Manchester. Anki jien għandi suspett minħabba il-fatt li dis-sena hemm il-fattur li l-United se jgħid fl-Europa League, allegatament Ronaldo irid ikompli jżid ir-records fiċ-Champions League. L-opinjoni tiegħek fuq il-kwestjoni, imbagħad ma nafx hekk forsi keniet u anke biex nibda ndaħħal bil-mod il-wejn fil-kredu naf li kontu qed tgħidu tagħkom qabel ma tħallna oner forsi tridu tkomplu d-diskussjoni li bdejna. Mela ħanibda b'mod fatwali. Ronaldo fl-ebda ħin u fl-ebda intervista li rajt jien ma jinstema li jgħid li hu jrid jitlaq lil United. Ejja nitkellmu fuq il-fatti issa, ġifieri fl-ebda ħin ma qal jien ma rridx nibqa' mal-United, jew għamel transfer request li ħareġ b'mod pubbliku. Il-fatti, qed nitkellmu fuq il-fatti. Ħan nitkellem fuq l-opinjoni tiegħi. Mela, li hu ċaru li it-tim tal-United li fl-istaġun ta' qabel ma ġie Ronaldo kellu players bħal Fernandes, bħal Rashford li kienu qed jiffjorixxu. B'Ronaldo fit-tim jidru li batew. Jew jidru li ma baqgħux l-istess players għax li jkollok lil Fernandes u Rashford li jkollhom l-istaġun li kellhom l-istaġun li ieħor definitivament wieħed jista' jgħid li xi ħaġa ġrat. Mhux neċessarjament huwa tort jew li tipponta subajk lejn Ronaldo għax wieħed jista' jgħid li jista' jipponta subajh lejn il-plejer innifsu bħal Fernandes u Rashford, imma xi ħaġa ġrat. Jiena l-mod kif naraw huwa hemm żewġ angoli.
Hemm l-angolu li Ten Hag irid jibni sistema u t-tim irid jimxi ma' sistema tiegħu u mhux kif forsi ħafna jaraw li s-sistema tittakkomoda lil Ronaldo, però mbagħad hemm l-angolu ieħor. Ma ninsewx li fi staġun diżastruż Ronaldo kontribwixxa l-iktar numru ta' goals għat-tim tal-United. Jekk dak mhux se jiġi replaced, għandna problema ikbar. Immaġina l-United is-sena l-oħra mingħajr dak li jagħmel Ronaldo. Jiġifieri dawn huma l-angoli li wieħed irid jikkonsidra. Il-United jistgħu joqogħdu mingħajr goals ta' Ronaldo imma jirreplacejaw bi players oħra li dis-sena perswas irid ikollhom prestazzjoni aħjar hija daqsxejn ta' catch-22 situation. Sissa li nistgħu ngħidu li Ronaldo għandu bżonn li jġib il-fitness lura, kellu problemi personali, familjari li wieħed irid jirrispetta, però li żguru li ma naħsbux li plejer għax lab logħba ġimgħa qabel jibda l-istaġun huwa fitt u minnu jista' jkun Ronaldo. Ġifieri naħseb li l-bidu tal-istaġun ħajkun mingħajr Ronaldo ma jkun fl-ewwel 11. U jkun l-ewwel test ukoll fejn naraw jekk Ten Hag dak li jgħid Ronaldo jaċċettax ukoll. Sewa wis, ħalli niftaħna għal-mikrofonu lejn Kenneth Owen. Nafxek, l-ewwel kont qegħdin tgħidu tagħkom fuq il-kwistjoni. Nixtieq nagħmel kumment żgħir fuq Ronaldo x'inha. Qabel ma tibda Wayne, skużani ftit għandna aġġornament ukoll minn ġewwa l-Istadium Nazzjonali f'Taqali fejn Levski Sofia jiskurjaw propju fl-aħħar battuti il-gowl li bih jirbħu dan il-konfront. Hamrun Spartans xejn Levski Sofia wieħed il-plejer li falla l-penalti Krastef jirnexxielu jiskurja fil-95 minuta. Wejn fidejk. Jina kemm nagħmel kumment żgħir fuq ta' Ronaldo ma tista' neqbu fuq l-Everton, jiena parti nsegwi l-Everton fil-Premier League, intajt insegwi l-Juventus ukoll l-Italja. Jiġifieri nista' ngħidlek illi meta ġabu Ronaldo l-Juventus kienu ġabu biex jerbaħ Champions League. Għax dawn kienu ġejjin diġà minn 9 kampjonati li kienu rabbu. Alright, Ronaldo rabbu kampjonati għaw 8 kampjonati, alright, ovvjament Ronaldo rabbu kampjonati ieħor. Imma Ronaldo għandu problema, Ronaldo huwa prima donna. Jiġifieri minn dak it-tip kont naraħ jiena ma' Juventus. Jekk ma jqasmulux jibda jinħaraq, jekk alla ħares il-coach ibidlu jibda jsabbat u ġifieri biegħat ibissiq. U vera, kif qed jgħid Kevin, huwa plejer li jiskurja ħafna, imma jiskurja ħafna għax iġiel li t-tim jilagħab għalih. Meta toqgħod tara, jekk toqgħod noqgħod nara l-istatistika wkoll tal-Juventus, vera dak kien jiskurjalek fuq 30 gowl kull staġun. Imma mbagħad kont tara isma' it-team performance qed timprovja bih iva jew le. Mbagħad tibda tiskopri l-plejers oħra li kienu jiskurjaw ħafna qabel. Ma ġie Ronaldo bħal Dybala, bħal Higuain, bħal Mandzukic. Naqsu drastikament l-ammont ta' goals illi kienu jiskurjaw. Allura inti bħala għalkemm dan il-persuna tjattira aktar goals. Inti tittara kemm qiegħed attiva tiskurja wkoll. Jiġifieri inti ta' mhux hu biss irid jiskurja, da jgħod jieħu pjaċir jerbaħ il-Golden Boot. Huwa literalment narah jiena. Plejer totalment egoist li interessaħ biss mill-miri tiegħu personali. U t-tim vera, dak it-tip isma' beda Kevin mal-Manchester ma qalx li jrid jitlaq, ma jiena segwejtu wkoll mal-Juventus, jiġifieri ma kienx fl-istaġun li għadda ma qalx li jrid jitlaq, f'daqqa waħda f'temp ta' da lab kien lab mal-Juventus l-ewwel logħba tal-kampjonat, jiġifieri lab mal-Udinese. Mbagħad il-ġimgħa wara sparixxa sekku mal-United, jiġifieri bla klib u bla snin. Jiġifieri dan għandu l-Jorge Mendes, Ronaldo bħala aġent, Ronaldo mhuwiex bniedem li jagħmel ħafna dikjarazzjonijiet pubbliċi, imma bqa' żgur li Jorge Mendes ikun qed jaħdem in the background. Issa, ovvjament kulħadd jaf xejdulu x'pagi jattira ġifieri, x-salarju jattira Ronaldo, u mhuwiex faċli biex Ronaldo jipplejsja ruħu
ma' timijiet oħrajn anke jekk dan ikun irid il-Champions League. Ġifieri mal-Juventus kienu kwalifikaw il-Champions League imma xorta telaq mal-United. Ovvjament pretenda li l-United ħaj kwalifikaw il-Champions League u ma kwalifikawx, raġuni li da jrid tim ta' Champions League għax ovvjament irid jidher u ovvjament irid ikkomplita wara l-karriera tiegħu. Ġifieri bla dubju ta' xejn. U ma nkunx sorpris għalkemm kif jidher ottimist li ħajbqa' mal-United, ma nkunx ottimist li ħabta sabta anka ftit wara l-bidla kampjonat issa jibda nhar is-sibt li ġej terġa' minn għada jibdew il-logħbu. Ġifieri ħabta u sabta wara l-ewwel ġimgħatejn tal-kampjonat biex jitjaqbad u jitlaq imurant tim ieħor ma trid xejn ġifieri. Sewa wis. Kemm nikkummenta, ma nafx kif tista' tgħid li wieħed minn tnej soġġettiva, ma wieħed mill-iktar players li għamel fil-karriera tal-futbol, ittieħ it-titlu ta' primadonna, ma nista' kategorija. Jiena rajt l-attitudni tiegħu, jiena kont ngħidlek. Kont vera ċitat li naraħ imur jilab mal-Juventus ġifieri. U l-ewwel staġun ngħidlek irbana l-kampjonat. Imma mbagħad tibda tara l-attitudni tiegħu mhijiex sabiħa xejn, ġifieri. Meta tara jekk plejer pereżempju ma jqassamlux, jekk jibda l-coach ġifieri dak it-tip jaqbad joffendi l-coach kemm il-darba rajnieh. Coach ibidlu daw joffendi l-coach ġifieri u ħireġ. Ġifieri forsi issa qed jirrealizza li ovvjament iktar ma jikber it-timijiet m'għadhomx impressjonaw daqshekk ruħhom, forsi wasal f'dak il-perjodu li issa ta' 37 sena it-timijiet jibdew jgħidu sma' ġbin it-tim mhuwiex Ronaldo, it-tim huwa t-tim kollu. U inti you're just a team player bħal-bqija tal-players. So, jiena ovvjament ma segwejtux daqshekk mal-United, jiġifieri jista' jkun li inti kellek esperjenza differenti tiegħu. Il-mistoqsija li għandi hija min se joħolli Ronaldo għax il-pagi li jitlobu hekk, jiġifieri s'issa donnu ma daħal ħadd għalih. Issa ma Dan ma nafx. Juventus kien jieħu 30 miljun netti fidejh, jiġifieri kienu qed joħorġu kważi għax ovvjament dawn nett dejjem Ġifieri Juventus kienu qed joħorġu gross xi 60 miljun kważi, kważi 70 miljun. Xi 68 miljun kienu qed ituh. Gross, ġifieri biex jibqa' b'30 fidejh. U mbagħad mar mal-United ovvjament għal staġun ekstra għal xi 20 miljun fidejh. Jekk nista' jiżbal. Bħala play. Kienet kienu msemmin il-Chelsea, kienu msemmin il-Bayern Munich, jiena wkoll smajt Sporting Lisbona volli. Però ħadd minnhom kull min iddiskuta ġifieri anke ta' Chelsea u l-Bayern kollha qalu illi mhumiex interessati. Issa ma nafx hekk. Jiena naħseb illi nħobb inqablu wkoll ma' sitwazzjoni ta' Zlatan Ibrahimovic. Naħseb jiena Ronaldo għandu sa ċertu punt jibqa' mal-United, però jibda jifhem illi jisma' jgħin dawk il-players li tilgħin. Jiġifieri inti mhux bil-fost tilgħab dejjem inti u dejjem tidher inti biex ngħidu hekk. Naħseb jiena Ronaldo li anke għamel żmien twil qabel mar ma' Real Madrid mal-United, naħseb illi għandu jagħti ċans u anki jgħin bħalma għamel Zlatan nis-sena mal-Milan, jiġifieri ma nara l-ebda problema illi isu jnaqqas minn ċertu logħob u ma jibqax daqshekk il-fulkru fuq, ġifieri. Wayne, biex anki issa għal-fuq. L-ewwel nett merħba lilek u lill-Everton Supporters Club fil-Kamra Sportiva, kif din ukoll hija l-ewwel darba li. Grazzi ħafna u grazzi tal-istadina, u tilħossni naqra underdog jiena u daw żewġ bolossi. Fil-fatt, qabel il-programm kont qed niċċajta magħhom, ħossni jisni ballun bejnietom jiena. Vera, ma mbagħad min-naħa l-oħra anki aħna bħala tim tal-li mmexxu l-programm ħassejna li rridu nagħtu naqra spazju wkoll mhux biss it-timijiet ta' fuq imma anke t-timijiet li qegħdin. Ismani, ħanajlek l-Everton għalkemm forsi m'għandhomx l-istess ammont ta' suċċessi bħal m'għandhom is-City, il-United u tim oħra bħal Liverpool u Chelsea. Naħseb ftit jafu huwa wieħed mill-iktar timijiet li jonfoq flus fil-Premier League. Ġifieri f'dawn l-aħħar
ftit snin nefqu, ġifieri huwa l-Everton ironikament jonfoq iktar flus fuq is-suq, ġifieri on average iktar mill-Liverpool, believe it or not. Il-problema hi illi sfortunatament dejjem money down the drain, dejjem nkunu sfortunati jew nixtru players mhux tajbin jew overrated, ġifieri, u ħlejna ħafna flus, ġifieri l-Everton f'temp ta' ftit snin, ġifieri nefqu ma' nofs biljun sterlina, li hija mhux ammont ta' ċajt. Ma bad tibda tinduna li saru ħafna deċiżjoni żbaljati, ġifieri ħafna players li ma rrendewx il-valur tagħhom, pereżempju xtrajna l-Mojze kien meta kien hemm Ancelotti żewġ staġuni ilu 40 miljun, u mbagħad jagħmilek staġun sħiħ jiskurjalek gowl wieħed pereżempju. Tifhem dan attakkant. Ġifieri jkollok ħafna deċiżjonijiet żjiena. Liverpool forsi kienu iktar wise, investew fiktar players żgħażagħ li forsi on paper ma kienux daqshekk jidhru tajbin dak iż-żmien imma mbagħad ħarġu stilel u ovvjament it-tim tal-Liverpool kiber magħhom. L-Everton dejjem kienu sfortunati jew forsi ma kellhomx management team tajjeb jew scouting tajjeb li jixtru players tajbin, ġifieri. Niġu għal dis-sena però. Le dis-sena, ifhimni ovvjament. X'għandna nistennew minn għandkom? Għaliex ħanajdlek. ma tkomx timħażin wejn. Ngħidu hekk. Anke kif li Charlison, imma Imma għandu għadalla ħanajdlek, aħna bdejna kif ma kif jgħidu il-dana, dal-estalle għall-estalle jgħidu Taljani, ġifieri bdejna l-istaġun, mhux l-istaġun li għadda, l-istaġun ta' qabel ġibna l-Ancelotti. L-Ancelotti nafu x'għamel issa bir-Real Madrid rebaħ Champions League. Ġifieri huwa wieħed mill-aqwa managers illi hawn ċirkolazzjoni ġifieri. U meta bdejna ma' Ancelotti bdejna tajjeb, bdejna nerpu, mhux l-istaġun li għadda ta' qabel, ġifieri konna fl-ewwel nofs tal-istaġun tal-Premier League, konna wieħed mill-ewwel jew it-tieni konna, ġifieri fil-klassifika. Mbagħad fit-tieni parti tal-lig tal-istaġun ta' qabel, li għadda erġajna nżilna f'nofs il-klassifika. Naħseb kollha taqblu li l-Everton huwa storikament huwa plejer ta' nofs klassifika ngħidulu aħna, ġifieri. L-idea li kienu ġabu l-Ancelotti kienet biex nibdew nippruvaw nitlu fl-ewwel ftit postijiet u nibdew nippruvaw nitlu fl-Ewropa. Ġifieri bħala Everton. Ġara, sfortunatament fil-bidu tal-istaġun li għadda, Ancelotti rċeva telefonata ma' Real Madrid. Malli daw ċomplu l-Real Madrid qabatu ħalla abbandu l-Everton, ġifieri qabad ħalla kollox warajh u qabatu telaq mal-Real Madrid ħabta u sabta. Ġifieri kieku tara social media u supporters tal-Everton tex kemm daw jgħidu l-Ancelotti ġifieri merċenarju u nafx jgħidulu. Ħalli issa nġabar naqra għax rabaħ lill-Liverpool ġifieri fiċ-Champions League. Mbagħad qalna tajt risposta lis-supporters tal-Everton Ancelotti. Mbagħad ġibna Benitez u Benitez għamlilna diżastru kbir, ġifieri bdejna niżlin l-isfel, ġifieri gravi. Konna minn 14 logħba nitilfu biss, ġifieri taħt Benitez, laqas logħba waħda ma rebaħ, ġifieri. F'xi 14 logħba kien hemm xi 13 telfa u dromin għalija kun is-sejjer żball. Mbagħad ġibna l-Lampard tgħid li vera salvajna b'sufa, vera salvajna b'sufa, ġifieri qatt ma niftakar jien f'ħajti illi meta labna ma' Crystal Palace u salvajna ġifieri li fraħt u ċelebrajt ma' sħabi jisni rebaħt il-Champions League tal-li salvajna fil-Premier League. Għax jiena għalija kien ifisser illi da bażikament aħna kollha nħobbu nsegwu t-timijiet tagħna fuq il-television, ġifieri, ovvjament, jekk kieku daw waqgħu Championship jien ma kien ħajkolli l-ebda għadda biex insegwihom dawn. Ġifieri apparti il-fatt li kollok tim li jaqa' fiċ-Championship, ġifieri. Ma insomma, Lampard jidher li għall-inqażżam l-emoraġija, ġifieri jekk aħna konna tinnixxu d-demm qisu waqqaf id-demm milli joħroġ, però m'iniex impressjonat xejn bis-suq, ġifieri ġibna 3 players, tlifna Richarlison, ovvjament biħħejni il-Tottenham. Kien hemm kritika qawwija għax ma ġibniex striker ieħor tal-istess livell, bażikament ma xtajna nebda striker, ġabu Ruben Vinagre li kien mal-Wolves dak left back ġabu on loan minn il-Sporting Lisbon.
Vera ġibna Tarkovski mant il-Burnley li huwa defender tajjeb ħafna, ġifieri impressjonani ħafna. U ġibna l-Dwight McNeil mant il-Burnley, ġifieri għamilna raid. Ironikament għamilna raid fuq it-tim li waqajna aħna bażikament. Però hemm kritika kbira l-flus ta' Richarlison ma rġewx ġew investiti fis-suq, għadna ma ġibniex striker ta' livell, ġifieri għandna toqba kbira, issa biex taxxaqa weġġa Calvert-Lewin, ġifieri l-unika striker li għandna. Għandu 6 ġimgħat barra, fil-fatt ħanilagħbu s-sena is-sibt u ħajkollu jilab il-Dele Alli bħala attakkant minn flok Calvert-Lewin ġifieri. U kien hemm kritika kbira naħseb forsi tafu li l-Everton issa ħajmovjaw minn Goodison Park qed jibnu stadium ġdid ġewwa Bramley Moor. Ħajkun stadium sabiħ ħafna kbir, state of the art. Ħajkun qisu fuq il-livell tal-stadium li għandhom it-Tottenham bħalissa. Naħseb tafu li l-Everton u l-Liverpool huma kelbu qattus, jiġifieri issa qed jibnu pjan ġdid, jiġifieri li ħajkun ħafna isbaħ minn Anfield, believe it or not. U l-kritika saret li il-flus li ġibna, is-60 miljun sterlina li ġibna għal Richarlison minn flok reġa' mar fis-suq biex nixtru plejers aħjar. Qed jikkritikaw supporters li dak il-flus marru għall-stadium. Fir-realtà, il-kritika hija inutli jkollok stadium sabiħ jekk inti tilgħab fil-Championship mhux fil-Premier League. Jiġifieri jekk mhu ħanagħmlu xejn, jekk mhux se nagħmlu intervent ta' għall-inqas inġibu striker tajjeb jew żewġ strikers tajjeb għax aħna fir-realtà kull m'għandna il-Dominic Calvert-Lewin u r-Rondon Venezuelan li kien ġab Benitez li ma jiswa xejn pratikament. Qatt ma jiskorja ġifieri kull darba li lab. Ġifieri jekk se jagħmlu investiment tajjeb fuq is-suq in extremis ġifieri ħajkonna problema bħal istaġun li għadda ħajkonna nispiċċaw naħseb niġġieldu wkoll biex insalvaw. Realistikament imma min-naħa l-oħra, għas-sitwazzjoni li attwalment insabu fiha, temmen li Frank Lampard huwa l-manager ideali, jew forsi Għalek Frank Lampard manager tisib esperjenza. Ara, Frank Lampard dan l-istaġun li ħajkun il-vera test tiegħu. Għax ngħidu l-verità, l-istaġun li għadda daħa tim illi kien sejjer ħażin, ġifieri kien nieżel. Mu kienx it-tim li kien mibni minnu, ġifieri kien mibni minn Rafa Benitez. To his credit, qed tinsiex lejn l-aħħar tal-istaġun erbagħna timijiet bħal Chelsea pereżempju. Ġifieri u timijiet kbar oħra. Bit-tim li kien ħallilu ġifieri Benitez. Ġifieri Lampard għamel l-isketa biex salva lill-Everton u rnexxielu. Ġifieri hemmhekk feather in his cap. Credit to him, issa ovvjament il-vera test ħajkun dan l-istaġun għal Lampard. Diġà hemm kritika minn naħa tas-supporters li Lampard qisu biex qed qisu jasserixxu ruħu fuq il-management tat-tim għax is-suq għal ħafna supporters kien deludenti, ġifieri. Però xorta jien naħseb li mit-tim illi hemm ġifieri dan għandek players bħal Alan li kien jilgħab man Napoli qabel fil-midfield. Konna ġibna player taħt Ancelotti Doucouré fil-midfield, ġifieri għandhom midfield vera b'saħħtu. Il-problema li kienu hemm ħafna injuries mifnijin bl-injuries, ġifieri ma nafx għalfejn kien itsemma pereżempju l-aħħar darba l-ewwel Sterling li qatt ma jweġġa'. Dak naħseb huwa fattur importanti li jkollok player, mhux imbilli jkollok player tajjeb on the books u mbagħad dejjem imweġġa'. L-istamina naħseb il-lum tal-players saret importanti immens. Ġifieri on the books, l-Everton jien nemmen li huwa a mid-table outfit. Ġifieri jekk tiġi staġun illi vera Lampard jimmotiva t-tim u forsi jagħtu dak l-extra effort. Nemmen illi nistgħu nġabdu li forsi jkollna ċans għal xi Conference League u xi Europa League pereżempju, nitlu f'xi Conference League jew Europa League. Però jekk tiġina ħażin bħal l-istaġun li għadda, ġifieri ħajkonna nispiċċaw mbagħad niġġieldu biex ma naqgħux.
U li tkun ħasra, ovvjament l-Everton mhuwiex tim ta' Championship, ġifieri l-Everton bil-flus li jiġu investiti fit-tim huwa tim li għandu jiċċallenġja l-ola onuri fil-Premier League. Grazzi ħafna Wayne, immorru għal waqfa qasira ta' reklami ibqgħu magħna il għaliex id-dibattitu se jkompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Funko Pop, l-aħħar novità li tistgħu ssibu fil-ħanut li Game Breaker għandu ġewwa Breaker Kara. Fost id-diversi modelli li hemm disponibbli, insibu modelli ta' players tal-NBA, eroj ta' Disney, kif ukoll dawk tas-sensiela popolari Stranger Things fost l-oħrajn. Għalhekk, ejjew u xtru dawn il-minjaturi tal-personaġġi favoriti tagħkom mingħand il-ħanut li dejjem offra garanzija u kwalità. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, l-produzzjoni ta' diskussjoni l-Kamra Sportiva se tkun qed titella minn lejla appuntu kull nhar ta' ħamis fejn fil-programm li tintaraw bħalissa qegħdin nitkellmu fuq il-Premier League li se jibda għada fil-għaxija. Kif qegħdin taraw ukoll lejla miegħi fuq il-panel għandi lil Kenneth Caruana mill-Manchester City Supporters Club Malta, Wayne Hewitt mill-Everton Supporters Club Malta kif ukoll lil Kevin Tabonet teżorier tal-Manchester United Supporters Club Malta. Infakrukom ukoll jekk għandkom xi domandi jew kummenti li tixtiequ tgħaddu fuq dak kollu qed nitkellmu fuq il-lejla intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi hemm marbuta ma' din ix-xandira. Għandna wkoll xi aġġornamenti illi nixtiequ issa intukom fuq diversi avvenimenti sportivi li kellna illum mill-UEFA Europa Conference League Hibernians jiġu miżmuma fid-dura ta' 1-1 mill-RFS. Il-tim mill-Latvija b'dan Stinvella jiskurja fid-39 minuta u Ilic iġib id-dru għall-Latvjani fil-85 minuta. UEFA Europa Conference League, riżultat finali, Hamrun Spartans xejn Levski Sofja wieħed wara li il-Bulgari ifallu penalty fl-ewwel taqsima appuntu Krastev jiskurja l-gol ta' rebħa fil-95 minuta. Barra hekk ukoll illum kellna il-Players Championships fejn tħlu darts fejn Keegan Brown rebaħ fuq Nathan Espinel il-finali din idil illi jirbaħ appuntu 8-7. Lura għal diskussjoni u issa għandi domanda, għandi xi ftit domanda wkoll ġenerali illi nixtieq niddiskutu wkoll mal-panel li għandna lejla. Min taħsbu mela għandna Manchester City li qed jimmiraw għar-rebħ tal-kampjonat. Manchester United għal post fil-UEFA Champions League u Everton għal
Salvazzjoni tranquilla. Mela, min taħsbu li huwa l-akbar avversarju għall-anijiet tagħkom ta' dal-istaġun u għaliex? Jibda Kenneth u mbagħad ikompli Kevin u jala. Fuq il-karta jidru li huma Liverpool għaliex għalkemm tilfu lil Mane li huwa plejer importanti ġabu lil Nunes u żammew it-tim b'saħħtu. Irridu ngħidu wkoll li Salah nemmen illi anki li mhux l-World Cup ħajkun jagħt hemmhekk, jiġifieri kollox jidher li ħajkunu Liverpool. Però nerġa' nsostni li peress li hemm il-World Cup u għandek dawk it-timijiet li mhux se jkollhom players li jmorru għall-World Cup, dawk it-timijiet se jkollhom vantaġġ, jiġifieri s'issa kollox jidher lil Liverpool, però hemm timijiet oħrajn li ramaw ħafna l-Aston Villa l-Arsenal li ħadu l-Zinchenko u Gabriel Jesus ukoll, għandek iċ-Chelsea li komplew jinvestu, it-Tottenham taħt Conte nemmen illi ma ninsewx illi Tottenham rebħu lis-City darbtejn home u away sena li għaddiet. Jiġifieri ma tistax tgħid eżatt tismani Liverpool bil-fors. Jiena naħseb kienet laqat il-musmar eżatt fuq rasu, il-fatt li ħajkonna l-World Cup eżatt f'nofs jew ftit qabel in-nofs tal-istaġun ħajkollha effett qawwi. Forsi fuq nota differenti kellna rajna wkoll effett li kellu fuq il-Premier League il-fatt li tlabu logħbiet bibien magħluqa ħabba l-Covid. Jiġifieri nemmen li dan huwa staġun mhux normali, il-fatt Ten Hag hija xi ħaġa li diġà semma li fi staġun normali ma jkollok bżonn daqshekk players, però l-fatt li għandek il-World Cup li ħad intlaq f'Novembru ħajkun hemm bżonn li jkollok skwadra ikbar. Għall-aspettattivi tal-United, naħseb li bħala supporters tal-United għandna inniżlu ftit l-expectations li wieħed ikollu fuq it-tim tiegħu. Nemmen li irridu nibdew pass pass u nissapportu. Ma jistax ikun vera, tgħid li l-United għandhom ikunu mal-ewwel postijiet, però m'għandna l-ebda dritt divin biex ikunu mal-ewwel postijiet, irridu naħdmu għalih. U nemmen li l-iskaluna titilgħu tarġa'. Nemmen li huwa kritiku li l-United jerġgħu jistabbilixxu il-vapur. Ma jistax ikun li l-United jispiċċaw f'sitwazzjoni li ġimgħa wara ġimgħa qegħdin fi kriżi, nagħmlu logħba u nispiċċaw logħba oħra li jisparixxi t-tim. Jiġifieri bil-mod il-mod nemmen li l-aspettattivi u l-expectations tas supporters għandhom ikunu b'tali mod li il-vapur jistabilizza ruħu, li nibdew it-tim tal-United jipperformja orejk mhux jirbaħ kull ġimgħa, ma nistgħux nippretendu hekk, però li għall-inqas ġimgħa wara ġimgħa it-tim tal-United jibda jidher fil-logħb mhux ikun hemm logħbiet sħaħ fejn tixxut jaxut jew tagħmel attakk wieħed jew 70 minuta il-ħin kollu jattakkalek it-tim l-oppożizzjoni u inti tqum fis-70 minuta. Daw ma nemmen li huma l-ewwel passi żgħar li għandna naraw dan l-istaġun. Għalija l-aspettattiva għandha tkun l-ewwel kwalifikazzjoni għax-Champions League u forsi ran tajba li twassal għal tazza fil-jew FA Cup jew Carabao Cup. Hemm l-Europa League ukoll għalkemm ħafna jqisuha bħala distraction, nemmen li huwa stoffa wkoll biex jgħinek tagħmel affarijiet ikbar fl-istaġuni ta' wara. L-isfidanti għalija il-prinċipali għal-raba post għandek l-ewwel żewġ timijiet naħseb kulħadd jaqbel fuqhom, għandek il-Liverpool, għandek il-City u għandek il-team in Merseyside li għalija jekk jibqgħu għaddejjin kif huma għaddejjin huma fi klassi għalihom. It-tielet post għalkemm ħansemmi li Chelsea però rajna fażijiet anke l-istaġun li għadda fejn iċ-Chelsea rajna l-momenti debboli tagħhom. U nemmen li Tottenham ħajtuhom sfida sew għal dak il-post ukoll. Però għal-raba post l-iktar sfidanti jiena nara lil Tottenham u nara lill-Arsenal. Iktar li Tottenham milli lill-Arsenal. Dawk huma
għalija iż-żewġ sfidanti prinċipali għall-objettiv li għandna naraw għal-United din is-sena. Jina, Kevin, biex koll nżid ukoll mal-qed inti naħseb li l-objettiv ta' Manchester United irid ikun apparti ir-raba post imqar it-tazza Carabao. Volderi jiena fil-ferma tiegħi Manchester United għandhom jimmiraw kif anki qed tajjeb inti wkoll għal ran tajba fit-tazzi u li jollu tazza. Issa tkunx it-tazza Carabao jew l-Europa League, tazza hija importanti. Wayne, ħanisma' naqra tiegħek. Jiena nixtieq qiegħed fl-istess livell ta' sħabi hawnhekk, jiġifieri li nkun nista' ngħid li nista' nikkompeti mas-City, mal-Liverpool u mal-United. Imma objettivament m'iniex dik il-pożizzjoni, jiġifieri il-kompetituri tal-Everton huma pratikament il-bqija tat-timijiet. Jiena naħseb qed inkun naqra saqajja mal-art tal-istaġun, jiġifieri nafu mill-ma staġun ġejna, jiġifieri salvajna biżbrix. Jekk inġibu l-40 punt biex insalvaw kmieni fil-staġun, għalija diġà jkun objettiv tajjeb jiġifieri. Mbagħad ovvjament aħna bħala tofiżu, bħala supporters tal-Everton, jekk nisirqu xi rebħa kontra l-Liverpool nkunu għamilna l-kampjonat tagħna bażikament, tifhem? Mhux tagħkom biss. Għalina issa ċelebrazzjoni daqs meta s-City jerbħu l-kampjonat. Qed nara l-Kenneth qed jitħallax ovvjament. Tant il-Liverpool ma jagħmlunix u tant jarawhom telf ta' punti, ġifieri 3 punti li tilfu għal-Everton. Għal-Liverpool huma qishom 6 punti u naħseb Kenneth ikun kuntent ħafna. U wkoll tkunu ħanejtu ħanuża l-kelma baxxejtu naqra l-United minħabba r-rivalità. Alleati, jiena Kenneth ikunu alleati meta niġġel biex nilagħbu kontra l-Liverpool. Anke jien daħħalni fil-grupp ta'. Ġifieri irnexxielna nerbħulhom l-istaġun li għadha, Liverpool ġifieri kemm daħqu bina u xejdulu u bil-kemm għajna fil-Premier League. Anyway, ma jekk jirnexxielna nġibu l-40 punt qabel il-Nottingham, il-Fulham u l-Bournemouth nkun kontent ħafna. Idealment bħala Everton jiena nixtieq li kull Premier League, kull staġun nippruvaw niġġieldu biex nitlu fl-Ewropa. Jiġifieri għadni minix, ovvjament għadna maħniex fuq dak il-livell li nistgħu ngħidu li xi darba fil-futur qrib niġġieldu għall-kampjonat, imma naħseb Conference League jew Europa League eventwalment once li ngħidu hekk nirkupraw naqra minn da żmien turbolenti li għaddejna fl-istaġun li għadda, ġifieri il-fatt li konna ħanaqgħu kien ix-xokk ta' ħajti bażikament. Tant ma stennejtix li ħanispiċċaw ġifieri f'dik is-sitwazzjoni prekarja li ngħidu hekk ikolli naġġusta naqra l-miri tiegħi għal dan istaġun u ngħid jekk jirnexxielna nġibu l-40 punt biex insalvaw malajr kemm jista' jkun u mbagħad minn hemmhekk il quddiem kollox mirbugħ. Mela hemmhekk jidher li tlifna lil Kenneth, ovvjament nisperaw li nirkupraw ukoll. Wayne, sa dan it-tant għandi domanda lik mingħand Klomar Brinkat li qed jistaqsi x'taħseb li dis-sena għandu jkun l-objettiv ta' Everton li diġà jidher li tkellimna fuqu. U domanda oħra lik Kevin, dwar l-akkwist ta' Christian Eriksen, x'taħseb fuq l-akkwist ta' Eriksen? Jiena forsi first impressions make a big impression on me, imma l-ewwel ftit minuti li daħal fl-ewwel logħba tal-pre-season wara 3-4 minuti mill-ewwel indunajna il-klassi ta' Eriksen. Il-mod ta' kif ikkontrolla l-ballun u ta' pass diagonali li spiċċa kważi fuq ras ta' mhux ta' plejer attakkant imma ta' tnej ħalla impressjoni tajba ħafna. Mhux biss dawk l-ewwel 4 minuti imma anke f'kull parti li lab li ħasem fil-pre-season. Nemmen li ħajkun validu ħafna għall-istaġun tal-United. Il-mistoqsija ħatkun f'liema role ħajkun.
Sissa mill-indikazzjoni li rajna u li meta labu flimkien Eriksen u Bruno Fernandes kien Fernandes li ċaqla u Fernandes postja ruħu għannaħa tal-left. Nemmen li Eriksen ħajkun pedina importanti ħafna, forsi għal dak li qed jgħid orej free transfer minant il-Brentford ma tistennix li jkun hekk, però ma ninsewx minn xi xadda, Eriksen. Allura, però ma nistax ninsaw wkoll il-kwalità minn fejn ġi minant staġuni kbar li kellu kemm ma' Tottenham u anke mal-Inter. U nemmen li l-kwalitajiet tiegħu huma kwalitajiet li għandna bżonn ħafna. Ma nistgħux nistrieħu fuq Bruno Fernandes li kreaw biss matul l-istaġun ħajkonna perjodi li għandna bżonn nbidlu l-ewwel 11 u anke waqt l-istess logħba li naqilha plejer u jidħol ieħor biex jikkrea. U nemmen li Eriksen minn dak li rajt huwa ta' kwalità u li ħajżid valur fit-tim tal-United. Mela, Kenneth u Kevin, ma nitkellimx fuq Tottenham Hotspurs li taħt Antonio Conte is-sena li għaddiet ħadu raba post mix-xejn tista' tgħid għaliex ma rridux ninsew meta Conte ħadet Tottenham kienu 8-9 kienu distanti ħafna mir-raba post u matul is-sajf komplew jissaħħew b'diversi akkwisti bħal Richarlison minn Everton li ġa semmejna wkoll Ivan Perisic minn Inter u Yves Bissouma minn Brighton. Mingħajr ma ninsew ukoll is-saħħa li Harry Kane u Heung-min-Son kapaċi jagħtu lil-Spurs fuq l-attakk. Kienu ġabu l-Betancourt u l-Kulusevski minn il-Juventus staġun li għadda wkoll. Ekku. Temnu illi dis-sena jekk mhux jirbħu Spurs jistgħu jisfidaw sewa għar-rebħ tal-kampjonat? Jien naħseb ħajkunu sorpriża Tottenham. Darba, jien naħseb wieħed mill-ikbar akkwisti li għamlu Tottenham dal-aħħar ovvjament kien il-coach Conte. Ġifieri Conte huwa coach li rebbieħ u naħseb huwa bniedem illi jekk ma jagħmilx fil-proġett u jekk ma jarax illi il-Tottenham, il-team li kunet qed jikkowxja għandu x'ċans jerbaħ il-Premier League mhux se jibqa' għalhekk hemmhekk jiġifieri. Għandhom għamlu akkwistu wkoll Paratici, ġifieri, Paratici li kien l-sporting manager tal-Juventus ukoll. Pratikament jekk toqgħod tara il-plejers kollha li ġabu Tottenham kienu pratikament plejers li kienu jew jilagħbu mal-Juventus jew kienu fil-mira tal-Juventus pereżempju. Perisic is a case in point, kienet jilab mal-Inter, kien target tal-Juventus, ġiviri, u ħadulhom minn taħt imneħirhom, ġiviri. Tottenham naħseb ħajkunu sorpriża. Still ma naħsibx li huma fuq il-livell tas-City u tal-Liverpool, però jekk joħduhom for granted il-Liverpool u s-City naħseb jidħlulhom, ġiviri. U hemm ċans naħseb li jaqbżu Chelsea, ġiviri, Tottenham. Kevin, bħala ħanidu hekk. Dirett interessati kummenti ta' Jina naħseb li Conte b'xi mod ingalvanizzhom. Però rridu naraw il-Conte meta jkun taħt pressjoni u xi riżultati jmorru kontra t-tim tiegħu. S'issa qegħdin kulħadd tifaħħaru bix-xira, kulħadd tifaħħar il-Conte, imma Conte huwa dak it-tip ta' persuna li flok ikompli jiġġieled mala jaqbeż il-vapur. Ġina nemmen illi jekk l-affarijiet imorru ħżiena jkun l-ewwel wieħed illi jirriżenja. Huwa dak it-tip ta' karattru ġifieri. Ovvjament, xtaw plejers tajbin, issa għandu l-pressjoni, issa ma jistax jibqa' jgħid Conte li isma' ma xtaqx il-plejers tiegħi jew inkella jgħid nilgħab il-plejers ta' ħadd ieħor, jiġifieri jekk ma jġibx ir-riżultati jista' jkun ikollu l-inkwiet. Għandu rasu jibsa, ovvjament, Daniel Levy ta' Tottenham ras jibsa bħalu u jista' jkun naraw xi clashes jiġifieri. Però jista' jkun ħelli Tottenham fl-istess ħin jisfidaw kemm għandna l-ewwel 4 postijiet u jekk noħduhom easy nerġa' ngħid jiena s-sena l-oħra rebħulna darbtejn, jiġifieri
it-tim jgħat hemmhekk u terġa' huma komplew iżidu fuq li kellhom. Harry Kane jidher li ħajibqa' l-istaġun ieħor donnu xtaq jitlaq, is-City ridnieh. Allura ovvjament dawn huma kollha aħbarijiet pożittivi għall-klabb ta' Tottenham. Jiena naqsam il-kampjonat tista' tirbħu b'żewġ modi. Tista' tirbħu billi tkun konsistenti kif rajna dal-aħħar sentejn 3 staġuni, tkun konsistenti ħafna u twaqqaf ftit punti. Jew nkella tista' tkun l-inqas wieħed minn pereżempju jieħdu il-kampjonat li fih kienu rebħuh il-Leicester. Kien l-iktar tim li ġab punti mill-inkonsistenza li kien hemm fuq in-naħa ta' fuq. Jiena m'iniex nara li l-istaġun li ġej ħajkun bħalma kien tal-Leicester li ħafna timijiet ta' fuq iwaqqgħu ħafna punti. Għalija jiena kemm is-City u t-tim minn Merseyside, il-naħal ħamra, mhux in-naħal blu. Jalla nkunu bħal Leicester ngħidu hekk. Minix nara il-kampjonat li jmiss il-Premier League li ħajibda għada ikun kampjonat dak it-tip li kellna meta l-Leicester ħaduh. Oltre, allura għalija ma ninsewx ukoll li minn Conte ħa it-tim ta' Tottenham xorta għadhom b'distak ta' 17 ġbir kellna naqbdu minn meta Conte beda jimmaneġġja lil Tottenham. Sakemm spiċċa l-kampjonat il-gap bej is-City u t-tieni post ma' Tottenham xorta huwa ta' 17 punt u 14 punt li mhuwiex gap żgħir. Jiġifieri hemmhekk turi li fejn tidħol livell ta' konsistenza għad baqa'. M'iniex qed ngħid li żgur mhux se jagħmluha altru minn hekk, però qed ngħid li m'iniex nara li Tottenham li jilħqu l-konsistenza li jelaħqu li wkoll jimmotivaw lilhom infushom bejnietom it-tnejn l-ewwel żewġ timijiet tal-klassifika. Fix-xaqliba l-oħra tal-klassifika wejn ser naraw ir-ritorn ta' Nottingham Forest wara kważi 25 sena neqsim mill-Premier League u għandna il-Fulham u l-Bournemouth illi taraw ukoll fil-Mid-Championship lura fil-Premier League. Minn dak l-timijiet, temmen li xi ħadd minnhom jista' jżomm postu mal-kbar? F'Mejju li ġej? Ara, jiena naħseb minn dawn t-timijiet li tal-li nara qiegħed f'sitwazzjoni tajba u għal-Bournemouth. Probabbilment naraw minn iktar mill-Fulham u minn Nottingham Forest. Naħseb Nottingham Forest probabbilment ħajkunu wieħed mit-timijiet li jaqgħu, sa jistgħu jkunu jissorprenduni, jiġifieri. Fulham tilfu ħafna players, jiġifieri, meta waqgħu fiċ-Championship. Ma naħsibx li għadhom il-forza li kienu meta kienu fil-Premier League. Però fatt li dak il-mitru. Naħseb nara naqra iktar il-Bournemouth il-Fulham jiena li jistgħu jagħtu ċans illi jżommu posthom. Ovvjament, idealment aħna nkunu qegħdin qudiemhom ovvjament u fit-tiġejja, jiġifieri dija kwestjoni meta inti titkellem laqas nemmen illi spiċċajt niddiskuti bażikament is-salvazzjoni, imma tiġri meta tkun qiegħed fit-tiġrija tas-salvazzjoni, it-tiġrija tiegħek għandha tkun illi tolqot l-40 punt fil-Premier League, once li taqbes l-40 punt u mbagħad tista' timmira li affarijiet oħra. Jiena d-darba qed nipprova nkun saqajja mal-art u ngħid inizjalment it-tellieqa tal-Everton għandha tkun kontra Nottingham, il-Bournemouth u l-Fulham. Nippruvaw nilħqu dawk il-madoffi fuq 40 punt malajr kemm jista' jkun, u mbagħad jekk inkunu tajbin u Lampard forsi jagħmel xi miraklu żgħir u nilħqu dawn l-40 punt malajr kemm jista' jkun. Mbagħad forsi nistgħu nippruvaw jinnaf forsi nkunu naqra opportunisti u nieħdu xi punti minn dawk li jitilfu timijiet oħrajn. Forsi ma tafx kif, niġu nitkellmu lejn l-aħħar tal-kampjonat, nkunu viċin il-United, pereżempju. Li ħandaħħal fl-equation. Kafe ma jkunx qed jieħu pjaċir żgur. Li ħandaħħal fl-equation ukoll huwa l-fattur Brentford. Brentford fil-fattur li semmejt il-Nottingham Forest Wayne, però Brentford mill-istess passaġġ għaddew mill-passaġġ tal-playoff u naħseb is-sena l-oħra l-istaġun li għadda sorprendew lil kulħadd.
Però mbagħad il-Brentford ma nsemmihom minn aspett ieħor, is-second season syndrome. Li l-ewwel season tmur tajjeb, però mbagħad it-tieni season it-timijiet l-oħra jkunu jafu l-ewwel. Psikologikament isek titlaq naqra rrid, jintajtu xi 20 salba, allura ħadd tkun faċli l-istaġun ta' wara, li mhux il-każ jiġifieri. Sewa wis, mela, biex anki wkoll nibdew nagħlqu il-programm tal-lejla. Wasal ukoll il-mument illi nagħti il-mikrofonu lilkom biex bħala rappreżentanti tal-clubs lokali tat-timijiet li żommu magħhom, jiġifieri il-Manchester City Supporters Club Malta, Manchester United Supporters Club Malta u Everton Supporters Club Malta, issemgħu leħinkom tatuna l-aħħar aħbarijiet mill-klabb rispettiv tagħkom kif ukoll forsi tgħaddu dak il-messaġġ lill-partitari tagħkom illi llejla qegħdin isegwu wkoll dan il-programm. Ma nafx min jixtieq jibda minnkom. Tibdil Kevin. Mela, aħna ovvjament il-ġirja tagħna tkun lej l-iktar laqgħa importanti matul l-istaġun li hija l-AGM, l-laqgħa annwali ġenerali, li saret fit-22 ta' Lulju. Ovvjament ikun hemm numru ta' preparamenti mill-kumitat biex inkunu nistgħu nagħtu rendi kont lill-membri tagħna ta' dak kollu li jkun sar fl-istaġun ta' qabel, dak issa sar. Kenna avveniment ieħor fit-28 ta' Ġunju fejn kellna lil Ellen Keegan li għal dak li ma jafux min huwa Ellen Keegan huwa magħruf bħala il-Voice of Old Trafford, ġifieri meta it-timijiet ikunu ħejġin jew kellha qabel ma joħorġu t-timijiet u jiġi annawnsjati il-timijiet, il-line-ups, huwa dak il-persuna li jkun il-vuċi li annawnsja it-timijiet. Għamilna event wieħed mill-lukandi ewlenina u Malta fejn ċelebrajna 60 sena birthday tiegħu, kienet event suċċess. L-estejna x-xogħol ta' rinnovar aħna sfortunatament imma jkun diffiċli ħafna li nagħmlu x-xogħlijiet ta' manutenzjoni matul is-sajf. U raġuni tkun ikollna ħafna mistednin li jiġu minn barra. Il-klabb tal-United, Supporters Club ta' Malta tal-United, huwa klabb mfittex minn madwar id-dinja. Huwa peress li aħna għandna l-unur li ngħidu li aħna l-aktar klabb fl-istorja tal-United, inkluż l-Ingilterra, għandu ċertu storja. U jiġu numru ta' turisti li speċifikament ifittxu biex jiġu l-klabb tagħna. U aħna nippruvaw intuhom l-esperjenza u l-ospitalità li Malta magħrufin biha. Aħna fl-aħħar mill-aħħar Maltin u li nippruvaw nagħmlu li apparti li nippromovu l-isem tal-United, però wkoll nippromovu l-isem ta' Malta. U nagħtu l-ospitalità tagħna lil dawn it-turisti li jiġu u l-mistednin ukoll li jiġu biex iżuru l-klabb. Allura tkun diffiċli li aħna min-naħa tagħna nagħmlu dan ix-xogħol ta' manutenzjoni. Peress li kellna l-pandemija għamilna ġirja sħiħa ta' numru ta' proġetti biex nirrinnovaw il-klabb tagħna. Għamilna l-faċċata, għamilna l-entratura, għamilna bordura mal-perimeter bil-trofis kollha li rbaħna. Il-xogħol li sar biddilna sistema elettrika kollha minn fuq s'isfel. Issa l-aħħar proġett li sar, grazzi wkoll għall-barmen li għandna ingaġġat bħala parti mill-klabb tagħna, biddilna l-bar ukoll li kien l-aħħar proġett biex nistgħu ngħidu issa dejjem jinqala ta' dejjem insibu affarijiet x'iridu nagħmlu, però issa nistgħu ngħidu li lestejna l-proġett ta' Rinnovaw Supporters Club il-premises tagħna. Matul is-sajf propju ftit qabel l-event ta' 28 ta' Ġunju, 3 ijiem qabel organizzajna PlayStation Tournament, għamilna FIFA 22 Tournament, Billiard Tournament, Table Soccer Tournament u dan f'inizjattiva li nippruvaw nattiraw iżjed membri lejn il-klabb tagħna li għandhom età żagħżugħa. Nafu li hawn ħafna li jżommu mal-United Malta, ħafna li għandhom b'età żagħżugħa. Allura qed nagħmlu dawn l-attivitajiet biex nattiraw żgħażagħ lejn il-klabb. Fil-fatt krejajna sottokumitat taż-żgħażagħ u bdew jikkrejaw dawn l-attivitajiet, ġifieri il-FIFA 22 Tournament, il-Billiard u Table Soccer Tournaments li organizzajna ġew organizzati minn dan is-sottokumitat. Issa
inizjattiva ġdida wkoll li għamilna flimkien ma' sottokumitat ħanieħdu sehem ukoll fil-Fantasy League. Krejna League tal-Supporters Club hija xi ħaġa li jieħdu ssib dan is-sottokumitat biex again nerġgħu nippruvaw nagħmlu iżjed affarijiet li jattiraw iż-żgħażagħ lejn il-klabb. L-appell tiegħi huwa wieħed dejjem l-istess, konsistenti. Il-membri huma għal xiex nagħmlu dak li nagħmlu għall-klabb. Ġifieri jiena nappella biex min għandu jagħmel iġeddet il-membership tiegħu, jagħmel ir-renewal, min is-sena l-oħra forsi ma kienx membru jagħmel ir-renewal. L-appell ikompli biex jingħaqdu magħna l-attivitajiet li norganizzaw, għandna numru ta' attivitajiet ukoll li norganizzaw matul is-sena jingħaqdu magħna u jiġu l-klabb il-bibien miftuħin biex naraw nisperaw il-lobbiet rebħiet iktar rebħiet għall-klabb li aħna nħobbu. Wayne? Jina, ovvjament, aħna għandna storja naqra perkors differenti mill-klabb tal-Manchester United. Ovvjament, il-klabb tal-Manchester United Supporters Club ilu stabilit. Jina niftakar meta kont żgħir u kont nissapportja l-Everton, kont inħossni isni outcast ta' Malta, x'kulħadd Liverpool, United, laqas City, ġifieri, dak iż-żmien, ġifieri predominantly Liverpool u kienu United, kont naħseb li jien l-uniku supporter tal-Everton ġewwa Malta. Mbagħad feċ il-Facebook u bdejt niskopri li x'qiegħed waħdi hawnhekk nissapportja l-Everton. Jiġifieri kien hemm ħafna tentattivi fil-passat biex jinħoloq supporters club tal-Everton. Ovvjament naħseb kemm kienet jafu kemm hu diffiċli biex tmexxi klabb naħseb wara biex taqqad wieħed jiġifieri. Però li ġara u qisu riċentament qisu bdejna xejdulu ftaħna chat group fil-Facebook, kulħadd beda jżid il-ħbieb tiegħu li jaf li jissapportjaw l-Everton. U naqra probabbilment illum il-ġurnata qegħdin naħseb mal-50 ruħ supporters tal-Everton involuti f'din il-chat group. Isu madwar sena ilu Steve Healy li jissaw li l-lum huwa president tal-klabb tagħna ħal inizjattiva kien applika mal-Everton Football Club bħala biex noħolqu supporters club. Ftit xhur ilu tawna il-go ahead biex tawna l-uffiċjalità tagħhom min-naħa tal-Everton ovvjament f'Liverpool biex ovvjament endorsjaw mod uffiċjali li aħna supporters club tal-Everton. Ftit ilu ġifieri riċentament fis-6 ta' Lulju ġifieri x-xahar li għadda għamilna l-founding AGM, il-foundation AGM tagħna, kellna l-ewwel AGM tagħna mal-membri tagħna. Ovvjament minħabba l-isfida tal-COVID ħafna mill-AGM kellu jitmexxa fuq Zoom jiġifieri. U stabilejna l-karigi, jiġifieri illum il-ġurnata Steve Healy huwa l-President. U ovvjament xejdulu setjaw il-bqija tal-karigi. Ovvjament issa l-fażi li jmiss bħal kull supporters club ieħor li naqra nibdew noħolqu dik l-istruttura biex ikollna premises tagħna fejn ovvjament is-supporters tal-Everton u Malta ikunu jistgħu jaggregaw. Ovvjament l-ambizzjonijiet tagħna qatt ma jistgħu jkunu fuq il-livell ta' supporters club bħal tal-Liverpool, tal-United, tal-City, ovvjament il-following tagħna mhuwiex fl-eluf bħalma huwa ta' dawn il-clubs, però jiġifieri aħna qegħdin ftit xieren ta' nies. Għalkemm il-maġġor parti huma Maltin supporters tal-Everton qed ikollna wkoll ħafna expats, jiġifieri ħafna barranin, dominantament Ingliżi li supportjaw l-Everton u jaħdmu Malta li qed jingħaqdu magħna. Ġifieri għadna naqra embrioniċi biex niftehmu, ġifieri għadna qed nitwieldu nifformaw ruħna bħala klabb. Ma fejn qabel kienu kellha ħafna diskussjoni, ħafna laqat u qatt ma jsir xejn. Issa fl-aħħar qed ikollna struttura, ovvjament hawn klabb li għandu il-benedizzjoni tal-Everton direttament minn barra.
ħloqna strutturi, għamilna l-foundation AGM, issa ovvjament komplu nevolvu unkabru l-klab as we go along. Ovvjament jalla jibdew ġejjin l-unuri, għax ovvjament jekk jiġu l-unuri mbagħad minn barra mit-tim tal-Everton direttament, kulħadd jaf li s-supporters jibdew jikbru. Ġifieri faċli tkun supporter tal-Liverpool u ma diffiċli ħafna iktar tkun supporter tal-Everton li trid toqgħod issofri kull week. Imma mbagħad meta jibdew jiġu is-suċċessi b'mod regolari, tiskanta s-support jibda jiżdied ħafna ġifieri. Kienet l-aħħar. Nista' nifhem sewwa lil Wayne għaliex bħala supporters club is-City jew Malta m'għandniex forsi dak is-support għalkemm dejjem jikber ovvjament ma' suċċessi ma' tazzi li bdew ġejjin, ma' anke s-support tas-City dejjem jikber madwar id-dinja kollha. Bħala klabba u Malta ilu waqaf, jiġifieri ilu snin sew. Però dis-sena wkoll aħna kellna l-premises tal-Kaħtu Żbar Boġibba li anki qiegħed inkluż ukoll illi niltaqgħu hemmhekk konna dan, però peress li għalaq bħala kumitat għamilna l-General Meeting l-annwali u anki qbilna li għalissa naraw il-logħob ċertu postijiet differenti. Dawk il-membri li fil-paġa tal-Facebook Manchester City Football Club Malta ikun jafu kull ġimgħa fejn naraw il-logħob. Għamilna anke barbecue li kien suċċess, ovvjament il-membri dejjem jiżdiedu, nixtiequ jiżdiedu iktar, għaw bosta supporters ta' City ġifieri nixtiequ li kull wieħed b'xi mod jidħol fil-klabb tagħna ħalli anke jgħinna mhux biss finanzjarjament imma anke nagħmlu proġetti oħrajn. Bħalissa qegħdin induru postijiet differenti fejn naraw il-logħob, naraw isu x'jaqblilna x'ma jaqblilniex, però mhux faċli jkollok il-premises tiegħek. Ovvjament għandek ħafna kera kieku jew hekk, jiġifieri għalissa għadna qegħdin naraw x'jaqbel u x'ma jaqbilx. Però xorta minħeġġeġ il-supporters u l-membri biex jingħaqdu magħna u nkomplu neħdu gost. Ovvjament, pereżempju l-aħħar logħba mal-Liverpool ħadna kedda għax tlifna u dan, però nemmen illi għandha tkun sena ta' suċċessi ieħor hekk. Mela, grazzi lil Kevin Wayne tal-li lejla attendew għal dan il-programm u grazzi wkoll tmur il-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u The Barber Room nħeġġukom biex ukoll tużaw il-prodotti u servizzi ta' dawn il-kumpaniji il għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u tkompli tagħti programmi ta' ċertu livell u ċertu kwalità bħalma qegħdin nippruvaw nagħtu. Botta u risposta ikompli il-ġimgħa d-dieħla fejn din id-darba ser nkunu qegħdin nipprevedu il-Kampjonat Taljan, is-Serje A illi ser tibda appuntu fil-ġimgħa ta' wara. Jiġifieri ser ikollna wkoll 3 mistednin oħra fejn magħhom ser nkunu qegħdin nipprevedu il-Kampjonat Taljan kif ukoll bħalma kellna l-iskeda tal-korrispondent tal-Premier League ukoll ikollna l-iskeda tal-korrispondent tas-Serje A. Infakkunkom ukoll li jekk forsi lħaqtu l-programm minn issa tinkwitaw xejn il għaliex minn ftit ieħor dan il-programm se jkun ukoll disponibbli fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' YouTube għal stant se jkun hemmhekk ukoll u tinsewx tafsu dik is-subscribe button biex tkomplu tinkitbu u tkabru ukoll il-familja tagħna fuq YouTube. Mela, sakemm mela għallejla nifqu hawnhekk, sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla jiena Antonello Abela ma tfadalli xejn nżid li nirringrazzjakom tal lejla segwejtuna u nawguralkom il-lejl it-tajjeb. Saħħit. Botta u risposta ġim wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker
U Di Barberu